Rinunzja li kien iffirma Gvern Nazzjonalista 11-il sena ilu sabiex il-kumpanija Skanska li bniet l-Isptar Mater Dei ma tkunx responsabbli għal difetti li stu jinqalu fil-bini ta' Mater Dei wassal l-arbitraġġ internazzjonali tan-Nazzjonijiet Magħquda biex jeżonora l-kumpanija Żvediża minn kull responsabilità. It-tribunal internazzjonali qal li l-Gvern Malti tilef id-dritt għall-kumpens wara li f'Frar tal-2009 il-Gvern ta' Lawrence Gonzi permezz tal-Fondazzjoni għas-Servizzi mediċi kien iffirma ftehim li fih ċeda dritt li jfittex lil Skanska f'każ li joħorġu xi difetti fil-proġett tal-Qruq li kien taħt ir-responsabilità tagħha. Fl-2014 ġie skopert il-konkos difettus f'Mater Dei fi żmien meta l-Gvern kien beda bi pjanijiet sabiex jibni żewġ sulari fuq l-emerġenza sabiex jiżdiedu s-sodod fl-isptar. Dak iż-żmien analiżi tal-binja mill-kumpanija internazzjonali Arab kienet iwriet li l-konkrit fil-binja tal-emerġenza ma kienx b'saħħtu biżżejjed biex jiflaħ iż-żewġ sulari. Riżultat ta' dan ġiet stmata l-ispiża ta' 150 miljun euro mit-taxxi tal-poplu biex dan il-konkos jitranġa. In-negozjati ta' ftehim ta' rinunzja mal-Konsorzju Internazzjonali mmexxi minn Skanska ħasem għat-tiffihom il-perit Paul Camilleri. L-avukat fil-każ kien l-avukat George Hisler. Il-perit Camilleri li jiġi l-kuġin ta' Gonzi kien president tal-Fondazzjoni għas-Servizzi mediċi meta ġie ffirmat ir-rinunzja. Min tarif li kien ingħata fil-Parlament, Paul Camilleri kienet jitħallas 43 lira Maltin, ekwivalenti ta' 100 euro fis-sija, biex jiftiem ma' Skanska li ma' ftehim wassal biex il-Gvern tilef id-dritt biex ifittex lill-kumpanija li bniet b'konkrit li 5 snin biss wara r-riżulta li kien difettus. Rapport tal-Awditur Ġenerali kien innota wkoll li l-Gvern ta' Lawrence Gonzi ta' rinunzja assoluta ta' drittijiet li ma' dispożizzjoni esponiet lill gvern għal riski kbar fosthom mezzi iktar diffiċli għal rikors legali kontra Skanska. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.